Fiċ-ċimiterju ta' Ħallija tlieta filgħodu, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino poġġa kuruna ta' fjuri fuq il-qabar ta' Ser Ugo Mifsud, ex-kap tal-partit u li jibqa' mfakkar ukoll bħala l-iżgħar Prim Ministru Malti taħt l-Imperu Britanniku. Ser Ugo twieled il-Belt Valletta fl-1889 u ġie elett Prim Ministru ta' Malta fl-1924 fl-età ta' 38 sena f'isem l-Unjoni Popolari Maltese. Blaqda tal-partit tiegħu mal-Partit Demokratiku Nazzjonalista ta' Enric Mizzi sentejn wara, Ser Ugo mexxa l-Partit Nazzjonalista ma' Enric Mizzi u reġa' ġie elett Prim Ministru fl-1932 sakemm l-Imperu Ingliż sena wara irtira l-Kostituzzjoni tal-1921. Ser Ugo Mifsud miet fl-1942 wara li sofra attakk tal-qalb waqt diskors imqanqal fil-Parlament dwar l-intenzjoni tal-Gvern Britanniku li jiddeporta bosta Maltin lejn l-Uganda. Preżenti mas Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista għat-tqejjid tal-Fjuri kien hemm diversi membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit f'Ħallija kif ukoll is-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv Rudolf Marmara.